50 sena wara l-ewwel edizzjoni tal-logħob Paralimpiku tax-xitwa qed isiru l-aħħar tejjiet qabel jitla s-siparju għal bidu tal-logħob Paralimpiku tax-xitwa f'Milan Cortina fejn madwar 665 atleta mistennija jikkompetu f'6 dixxilpini sportivi. Il-logħob Paralimpiku possibilment jirrappreżenta l-qofol tal-ħolm u l-ambizzjonijiet ta' atleti b'diżabiltajiet sabiex jikkompetu fl-ogħla livelli, inkluż dawk Maltin. Għall-ewwel darba f'Malta twaffqet Disability Sport Network fuq inizjattiva tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol. Il-kap tad-Dipartiment ta' Responsabilità Soċjali fil-Futbol Peter Busuttil spjega li din l-assoċjazzjoni se tkun qed tesplora l-opportunitajiet u l-possibiltajiet fl-isport għal-membri fil-komunitajiet li għandhom diżabilità. Qal li l-għan u l-iskop huma li jkunu koperti livelli l-possibilitajiet kollha għal-membri fil-komunitajiet, irrispettivament mid-diżabilità jekk hix mentali jew fiżika. Naħdmu fuq l-idea ta' power chair football. L-idea ta' nies li għandhom nuqqas ta' mobilità li jkunu qegħdin ġo siġġu ta' roti, ġo wheelchair, li jkunu jistgħu jilagħbu l-futbol permezz tal-power chair football. Dawn huma aġġeġġi li huma ħafna flus, però naħseb din is-sena l-Motor Football Association blajnuna anke ta' nies esterni ħankunu nistgħu għall-ewwel darba nintroduċu dal-isport. Nejnu wkoll dawk l-isports jeżistu diġà bħal Paralympics, l-Special Olympics, il-frame football, il-walking football, imma irridu nestendu aktar, nintegraw il-kulħadd. Fil-fatt on the 15th of March għandna Walking Football Festival. Preżenti għall-konvenzjoni laqqat lill-NGOs, assoċjazzjonijiet u rappreżentanti tal-komunitajiet fosthom il-President tad Down Syndrome Association, Joanna Sherry. Qalet l-assoċjazzjoni tħaddam fiha 230 membru. Il-maġġoranza tagħhom jipprattikaw l-isports. Aħna nixtiequ li jkunu iktar mainstream, s'issa għandna ma sarniex sem, imma bejniethom socialization tagħmel ħafna ġita ittihom iċ-ċans li jkunu verbally active, li jikkomunikaw bejniethom, li jaħdmu bħala tim, li jissapportjaw anke lil xulxin għax għalkemm huma kollha Down syndrome mhux kollha għandhom l-istess abilitajiet. Fil-Gżejjer Maltin hawn madwar 35,000 persuna b'diżabiltajiet fiżiċi u mentali, biżjed minn 27,000 reġistrati mal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabiltajiet, is-CRPD, sal-aħħar tal-2023.